il-vokazzjoni tal-Kristjan fil-familja. X'taħseb għalik innifsek? X'inhi s-sejħa t'Alla għalik fil-familja tiegħek? Din kienet it-tema li tkellimt fuqha waqt irtir organizzat minn grupp ta' evanġeliċi dan l-aħħar. Tema importanti ħafna. Bdejt biex mort lura għal-ħolqien. Meta Alla fil-bidu ħalaq kollox u ra li kollox kien tajjeb. Imma fuq Adam qal mhux tajjeb għal bniedem li jkun waħdu. Mhux tajjeb mhux għaliex għamel xi ħaġa ħażina, imma x'kellu ħaġa nieqsa. Alla jaf li l-bniedem huwa maħluq soċjevoli, jiġifieri jixtieq li jkollu komunjoni ma' Alla nnifsu l-ħalliq tiegħu u wkoll ma' bnedmin oħra. Għalhekk qal li mhux tajjeb għal bniedem li jkun waħdu. Nammillu għajnuna li taqbel għal miegħu. U Alla sawwar lil Eva u ta' lil Adam l-ewwel koppja, l-ewwel żwieġ. Fl-ewwel żewġ kapitli tal-Ġenesi nitgħallmu 3 affarijiet dwar il-bniedem. L-ewwel nett illi l-bniedem huwa maħluq fi xbija Alla. Hekk Alla ħalaq il-bniedem fuq xbija tiegħu ħalqu raġel u mara ħalaqhom. Interessanti illi il-bniedem huwa ir-raġel u l-mara u t-tnejn indaqs maħluqin fuq xbija Alla. Fl-Iskrittura ir-raġel huwa ugwali għal-mara. Din hija dinjità li jagħti lil Alla lil kull bniedem sewwa jekk mara, sewwa jekk raġel. Il-kol kemm aħna indaqs quddiem Alla, il-kol maħluqin fuq xbija tiegħu. Però fl-istess ħin, l-Iskrittura stess tagħmel ċar illi hemm distinzjoni bejn ir-raġel u l-mara. Ir-raġel huwa differenti mill-mara, għandhom kwalitajiet bioloġiċi, il-mod kif jaħsbu, emozzjonijiet, diversi minn xulxin. Bħal meta għandek żewġ biċċiet ta' jigsaw puzzles, waħda u l-oħra, it-tnejn differenti minn xulxin, imma komplementari għal xulxin, li jidħlu f'xulxin u jiffurmaw stampa waħda. U dan huwa s-sabiħ ta' Alla la ma minnix kollha tewmin għamilna irġiel u nisa biex nikkumplementaw li xulxin. U fi żwieġ din l-unità issib il-milja tagħha. Għalhekk ir-raġel iħalli lil missieru lil ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru laħam wieħed. Din l-għaqda, din l-intimità li fiha r-raġel u l-mara msejħin biex flimkien igawdu il-grazzja tal-ħajja. Dan mela l-ugwaljanza bejn ir-raġel u l-mara, id-diversità bejnietna u l-unità fi żwieġ. Ma mbagħad niġu għal kapitlu 3 tal-Ġenesi fejn jidħol id-dnub. U d-dnub ġab miegħu ħerba sħiħa. Ħerba f'kull qasam mhux l-inqas fil-familja wkoll. Bil-aħħar kitbit li waħda u qalt li nikkwoda xi kultant ngħid aħna possibbli xbija Alla daqskemm nafu nkunu kattivi ma' xulxin. U għandha raġun. Id-dnub biddel il-natura tal-bniedem, il-qalb tal-bniedem. Il-bniedem li kien maħluq biex iħobb, issa jaf jinjora, jaf jiġġieled, jaf jobot. U minflok ma jagħti u jirċievi, issa il-bniedem irid jiġbed għalih biss. U meta għandek skos bnedmin flimkien kulħadd jiġbed lejn innifsu, allura jinħolqu l-konflitti. Hu relazzjoni ta' raġel mal-mara. Kemm irġiel jippruvaw jużaw is-saħħa biex jiddominaw fuq marthom u jużawha bħalli kieku skjava tagħhom. U kemm nisa mbagħad ukoll jirribellaw kontra r-raġel tagħhom. U flok imħabba isibu li bejniethom hemm inkwiet u ġlied. Dan jidher ukoll fl-istatistika mhux vera ta' annullamenti, ta' separazzjonijiet, ta' divorzji. U nsemmu wkoll li dawk li għalkemm qegħdin jgħixu taħt l-istess saqaf fil-fatt huma mifrudin minn xulxin. U hemm konflitt bejniethom. Ħafna drabi wkoll jidħlu tfal u tfal ukoll ibatu
mal-ġenituri tagħhom. Irrid ngħid li dan jgħod mhux biss għal dawk li mhumiex Kristjani, dan jgħod għalina Kristjani wkoll. Il-dnub ukoll infiltra u ħarbat il-familja Kristjana. Fil-familji tagħna, aħna li nemmnu fi Kristu, fil-familji tagħna xorta waħda hemm il-konflitt, hemm ġlied, hemm id-dmugħ u hemm id-batija. Ma fil-messaġġ tiegħi rrid inkun pożittiv, rrid nagħti tama ġenwina, tama mibnija fuq il-kelma tal-Alla. Tkellimt fuq dik il-kelma partikolari li Alla jgħid il kull wieħed minna. Kemm jekk aħna miżewġin jew single, kemm jekk aħna ġenituri jew ulied. Alla għandu kelma speċjali għalik. Tkellimt ukoll fuq issues partikolari bħal huma l-finanzi, sesswalità, il-maħfra, l-komunikazzjoni li tajjeb nagħtu kasom jekk irridu li l-familja tagħna tkun waħda maquda u ingawdu l-barka tal-Alla. Għalhekk nistiednek isma' dal-bqija tal-messaġġ u Alla jkun ta' barka għalik u wkoll għall-eżiż tiegħek. Nixtieq nindirizza fil-qosor ħafna lil membri differenti tal-familja. In-nisa, l-irġiel, ġenituri, l-tfal, dak li huma single ukoll. Il-kelma li tajt lilkom nisa miż-żewġin, il-kelma tal-Alla tgħidilkom nisa, issottomettu ruhkom għal żwieġkom, qiskom għal mulej. Għax ir-raġel u ras marzu, bħalma Kristu u ras il-Knisja u s-Salvatur tal-ġisem. Mela bħalma l-Knisja hi suġġetta għal Kristu, ħajkunu hekk in-nisa għal żwieġhom f'kollox. Il-kelma issottomettu f'udnejn is-soċjetà assolutament instema redikola. Manke f'udnejn ta' nisa evanġeliċi taf tinstema żgħar ukoll. Forsi għax ma napprezzawx it-tifsira biblika tagħha. Ma ngħidilkom nisa miż-żewġin, intom diġà tafu x'inhi t-tifsira ta' issottomettu ruhkom. Għax intom bħalna l-koll nissottomettu ruħna, impoġġu lil nfusna taħt il-mulej Ġesu Kristu biex nirċievu minn għandu l-imħabba tiegħu, iva jew le. Mela bħalma l-Knisja hi suġġetta għal Kristu, ħajkunu intom in-nisa suġġetti għal żwieġkom. L-istess Kristu nnifsu jaqaf it-tifsira ta' sottomissjoni għaliex hu li huwa ugwali mal-missier, il-Bibja tgħid ras il-mara ir-raġel u ras Kristu Alla. Kristu stess jissottometti ruħu għar-rieda ta' missieru u meta ġie fid-dinja urina l-ħeġġa li kellu biex jigglorifika lill-missier li kien bagħtu u biex iwettaq ir-rieda tiegħu. Kelma sottomissjoni hija kelma sabiħa meta tifhimha sew. Bħalma l-Apostlu Pietru jgħid lin-nisa, jiena nirrepetih dalgħodu, nisa tibżawx minn ebda twerwir. Tibżawx tissemgħu il-vokazzjoni tal-Alla lilkom. Dan mhux il-pastor tagħkom li qed jgħidilkom. Dan mhux xi kittieb, imma dan huwa Alla nnifsu li qed jagħmlilkom din is-sejħa. Huwa Alla li qed isejħilkom biex tkunu nisa, biex tkunu femminili, biex tkunu sbieħ, mhux biss fuq il-bixra ta' barra li huwa tajjeb, imma wisq iktar fil-qalb f'attitudni ta' umiltà, ta' ħlewwa, ta' tjieba. Tibżawx, topponu il-kultura femminista ta' żmienna li bl-iskuża tal-unità trid tneħħi kull distinzjoni bejn ir-raġel u l-mara. Kultura femminista illi iġġalek tħares lejn ir-raġel bħalli kieku huwa kompetitur tiegħek minflok ma tħares lejn ir-raġel tiegħek bħala il-maħbub tiegħek kif għandu jkun. Tibżawx tissottomettu ruhkom għal żwieġkom. Mhux b'mod passiv billi tintelaq ma tagħmel xejn u tħalli f'idejk, imma b'mod attiv. Mhux binkejja, imma partiċipazzjoni sħiħa miegħu, ftakar li inti ħaġa waħda miegħu ir-raġel tiegħek. Tissapportjah billi tgħinuh, billi titkellmu miegħu, billi tagħtuh parir.
billi tiddiskutu miegħu, billi twissuh, billi turuh l-iżbalji tiegħu wkoll, imma b'attitudni tajba. Dik hija sottomissjoni. Iva billi tkunu tistgħu tissapportjah fit-tmexxija tiegħu u fl-aħħar net billi tħobbuh minkejja l-ħafna difetti dik li għandu. Nisa is-sottomettu ruhom għal żwieġkom. U lill-irġiel li aħna irġiel miż-żewġin il-Bibja tgħidilna, irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom bħalma Kristu ħabb ukoll il-Knisja u tali lilu nnifsu għalija. U jgħid forsi kien jippretendi irġiel aħkmu fuq in-nisa tagħkom, il-Bibja ma tgħidx hekk, il-Bibja tgħid irġiel ħobbu n-nisa tagħkom. U tagħtina l-mudell eċċellenti ta' Kristu li jmexxina kif billi tali lilu nnifsu, billi jgħallimna, billi issagrifika ħajtu għalina stess fuq is-salib. Dak huwa l-mudell li għandna nsegwu. U kemm huwa standard għoli illi aħna l-irġiel niddedikaw ħajjitna biex inservu lill-familji tagħna. Dik hija tmexxija evanġelika, dik hija tmexxija biblika. Mhux nimpoġġi bil-qiegħda isni l-imperatur u nġija lil kulħadd u nikmanda lil kulħadd biex jaqdu lili, imma li jiena nqum u ninżel u naħsidhom riġlejhom kif għamel l-imgħallem tagħna lill-Apostli. Dik hija tmexxija illi Alla titlob minna l-irġiel. Konklużjoni, għalhekk kull wieħed minnkom u minnu ħajħobb lil martu bħalu nnifsu u l-mara tqis li tweġġaħ lil żewġha. Għalina ġenituri li għandna tfal, forsi żgħar, forsi ftit ikbar, tgħidilna missirijiet la tqanqlux lil uliedkom għall-għadab imma rabbuhom fit-tagħlim u t-twiddib tal-mulej. Mhux biżżejjed missirijiet u ommijiet illi nipprovdu l-tfal tagħna bil-ħwejjeġ u bil-ikel u bil-mediċini u b'dar u naħduhom għall-isports u nagħtuhom edukazzjoni tajba. Dak huwa kollu tajjeb, imma li hemm minn hekk, aktar minn hekk, aħna msejħin biex irrabbu lil uliedna fit-tagħlim u t-twiddib tal-mulej. Għax mis-soċjetà madwarhom li f'taħwit u valuri rashom nisfel mhumiex se jieħdu. It-tfal tagħna għandhom bżonn jitgħallmu mid-dar x'inhu tajjeb x'inhu ħażin. It-tfal tagħna għandhom bżonn jitgħallmu mid-dar l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu. Għax huma wkoll iridu jitgħallmu li huma mitilbin li huma naqsu lil Alla il Ġesu Kristu permezz tas-salib kapaċi jaħfirhom dnubithom u jagħtihom ħajja ta' dejjem. U dan oġġett ma tagħmlux darba imma tagħmlu tul iż-żmien kollu li uliedek qegħdin jgħixu taħt is-saqaf tiegħek. Rridu nagħlmuhom. It-tagħlim isir b'modi differenti, mod formali, iva aħna d-dar stess inpoġġu bil-qiegħda niftħu l-Bibja u naqraw u nitgħallmu. Imma jsir ukoll fl-andament tal-ħajja ta' kuljum, skont iċ-ċirkostanzi li jiġru. Darba minnhom. Tifel kien għandu 4 snin l-aħħar ġurnata tal-kindergarten l-ewwel sena. U ġab miegħu fis-seċil ajruplan tal-plastik toj. Ma kienx tiegħu. L-aħħar ġurnata. Min fejn ġibtu dak? Mill-iskola. Dak tiegħek? Le. Ta' minnu? Għallinna l-isem ta' min kien. Mhux sewwa li tieħu l-affarijiet ta' ħadd ieħor. U dak li kollek tajt imellu l-aħħar ġurnata ma jtasbet ħallieħ u tinsieħ. Le, qabditu ġewwen, ħabditu lura l-iskola biex jagħti l-ajruplan li kien seraq, forsi mhux b'intenzjoni ħażina, imma hemmhekk kien il-mument li l-tifel nagħmluh li la tisrax u wieħed mill-kmandamenti ta' Alla. Nagħmluhom mela b'mod formali, b'mod kważi ta' kuljum, imma wkoll l-aktar importanti l-aħwa li nagħmlu l-itfal bl-eżempji tagħna. Bil-modell li nagħtuhom fid-dar. Inut li nipprintkawlhom mod u mbagħad nagħmlu mod ieħor qudiemhom. Jekk jiena rrid l-itfal tiegħi jirrispettaw lil ommhom, allura ħajrawni inġib ruħi magħha b'rispett u ma nqisiex bħalli kieku is-servjenta tiegħi ġib li din u ġib li l-oħra. Imma li jarawni inħobba nirrispetta ngħinha biex huma hopefully jitgħallmu jagħmlu l-istess. Jekk int missier trid tgħallem lil bintek kif għandu jitratta l-ġuvni għadha pitada meta tibda tinnamra u qabel ma tiżżewweġ u x'tip ta' raġel għandha tfittex ħalli taraħ
fl-attitudni tiegħek missier lejn il-mama tagħha. U jekk inti jom trid tkun tgħallem il-libnek x'tip ta' mara għandu jfittex, allura uri dak ir-rispett lejn ir-raġel tiegħek, dik il-ħlewwa, dik il-manswetudni fid-dar, u mbagħad Alla jrid imur jfittex waħda bħala. Tfal għandhom bżonn disċiplina, għandhom bżonn naqra burdura madwar l-għalqa tagħhom, ħalli kieku qiegħdin fuq bejt immaġinaw li liberi jilagħbu, imma jkun hemm bżonn mhux vera li jkun hemm ċint. Iċ-ċint id-disċiplina li tajlek inti sa hawnhekk għandek tasal. Tajli qiegħed hemmhekk biex joħnoqhom, le, qiegħed hemmhekk biex jagħtihom libertà mingħajr ma jweġġaw. It-tfal għandhom bżonn id-disċiplina, min-natura tagħna aħna nafġu, aħna mmorru fl-estremi. It-tfal għandhom bżonn li mill-bidu nurruhom disċiplina. Disċiplina li tkun magħmula bl-imħabba, konsistenti u ġusta. Bibja tgħidilna lill-missirijiet la tqanqlux lil-uliedkom għall-għada. Tqanqluhomx għall-għada, tħalluhomx jirrabjaw u f'qalbhom iħossu dak l-imrar għalikom. Tgħidli kif? Ibda biex lill-uliedna nipprovokawhom għall-għada jekk nkunu ħorox wisq magħhom, li niddominawhom bit tal-ħadid, disċiplina tagħna tkun stretta wisq, li toħnoqhom, li kull ma jippruvaw jagħmlu dik mhix tajba, li tirridekolhom, li tagħtihom kastiki bla doċċ, li qatt ma tfaħħarhom, li qatt ma tinkoraġġihom. Ftit ilu kont mara qiegħda tgħidli fuq it-tifla tagħha kif mort fl-eżamijiet kellhom il-Javierlis, qalt li tajjeb imma fil-mezz marret ħażin. Dwar fuq it-tifla għattilha kemm ġiet hi fil-mezz, jiena se taħdej li 50 jew 44 jew hekk. 82. Mort ħażin. 82. Wejja, għedu dak mhux abbuż fuq it-tfal. Dik it-tifla għandha bżonn tisma' proset, brava ħafna. Issa nkomplu ħalli darba oħra forsi nġibu marka naqra aħjar. Mela, mhux biżżejjed quddiem it-tifla jekk jogħġbok. Nirrabjaw lill-uliedna wkoll jekk inkunu liberali. Jekk inħalluhom jagħmlu li jridu, jaraw it-television fiex iridu, jużaw il-computer kemm iridu x'ħin iridu, jaraw il-programmi li jridu, jieklu x'in iridu, jorqdu x'in iridu, libertà assoluta. U tara jekk uliedek eventwalment ikunu xirrabjati għalik li fi żmien formattiv tagħhom inti ma kontx hemmhekk biex tigwidhom, biex jitgħalmu naqra self-control. Iva, anke tirrabjhom il-tfal jekk tagħmel kollox għalihom. Iva, li ma tħallihom jagħmlu xejn illi laqqas tkunu kapaċi jaħslu tazza jew jgħaddu biċċa mis meta jitilqu mid-dar. Għax għamlet kollox għalihom inti, għax fissithom iż-żejjed. U tippermettilhom ukoll li jkunu irresponsabbli mingħajr konsegwenzi ta' xejn. Għanna biċċa xogħol ibsa ġenituri, ibsa ħafna, jien personalment naħseb li l-iktar vokazzjoni diffiċli għandi f'ħajti hi li nkun ġenitur tajjeb. U jekk infalli f'dan il-qasam inkun fallejt f'kollox. Lill-ulied, tfal isemhom il-ġenituri tagħkom fil-mulej għax danu sewwa weġġaħ lill-missiera u lill-ommok, danu l-ewwel kmandament bweda biex jaħbatlek tajjeb u tgħix ħajja twila fuq l-ard. Ulied, hawnhekk hawn ftit żgħażagħ, Bibja qed tgħidilkom, Alla qed jgħidilkom kunu ubbidjenti lejn il-ġenituri tagħkom. Ftakru l-ġenituri tagħkom li ġabukom fid-dinja irridulkom il-ġid, kultant sħabkom jilagħbu ħelwin imma fil-fatt ħadd ma jixtieqlek il-ġid fid-dinja daqskemm tixtieqlek ommok u missierek. U l-ġenituri tiegħek mħabba x-xahar abjad li għandhom fuq rashom għandhom naqra aktar esperjenza mill-ħajja, tgħidin jiena naf iktar teknoloġija iva huma jafu aktar il-ħajja. Tgħidilna f'aktar bioloġija iva ma huma jafu aktar xi tfisser il-ħajja. Isma' minn għandhom. U l-Bibja tagħtik hekk Kristu jagħtik weda mal-ubbidjenza tiegħek jgħidlek biex jaħbadlek tajjeb biex tgħix ħajja twila fuq l-art. L-ewwel kmandament li Alla oġbu jorbot weda miegħu. Ulied, intom tixtiequ, tfal, intom tixtiequ jkollkom ħajja tajba u sabiħa, le?
Il-Mulej Ġesu qed jgħidilkom x'għandkom tagħmlu biex ikolkom ħajja tajba, qobdu lill-ġenituri tagħkom. Isma' ġenituri ma jridux illi joħonqu lit-tfal u jibqgħu jiddominawhom fis-sens li jikkontrollawhom. Hija x-xewqa ta' kull ġenitur ngħid għaliha jiena dan nagħmlu bħala il-gowl tiegħi illi tfal aktar ma jikbru inqas u inqas isiru dipendenti fuqi. Imma l-indipendenza tagħhom trid tkun marbuta mar-responsabilità. Mhux hekk ikunu iktar responsabbli u jien nagħtihom aktar lok biex jieħdu deċiżjonijiet huma biex fl-aħħar mill-aħħar meta jtiru mill-bejta it-tfal tiegħi nitlob l-Alla jkunu responsabbli biżżejjed biex jieħdu ħsieb ta' ħajjithom. U għalina l-kbar illi tlaqna mid-dar maħniex imsejħin biex nobdu l-ġenituri tagħna, imma li nirrispettawhom iva. Ir-rispett għandu jibqa' dejjem sakemm jitilqu minn din id-dinja. Uħud minnkom, uħud minna bħali ma nistax inċempel l-ommi ngħidilha ma kif intax m'għadix magħna. Missieri wkoll. Ma intom li għandkom ommijiet jew missirijiet li għadhom ħajjin li huma kbar fl-età. Huma ma abbandunawkomx meta kontu żgħar, tabbandunawhomx issa li kibru. Huma li ħabbewkom meta kontu żgħar, uru li għadkom tħobbuhom u tirrisponduhom u tirrispettawhom. Għandhom bżonn jarawkom għatta nofsija kwarta magħhom. Għalihom ħaqhom ir-rispett tagħna sakemm jibqgħu fuq il-art. In-nanniet, hawn nanniet hawnhekk hawn ftit. Hawnhekk nirringrazzjaw lin-nanniet u s-soċjetà Maltija għandha dejn man-nanniet ta' kemm jieħdu ħsieb lit-tfal lin-nepotijiet tagħhom. Għandna dejn magħhom. Imma ħalli nkun ukoll ċar tindaħlux lill-uliedkom fil-familji tagħhom. Issa telqu mill-familja tagħkom għalhekk il-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu jsiru ġisem wieħed, issa m'għadux taħt il-kontroll tiegħek, issa għandu l-familja tiegħu. Tindaħlulhomx. U tikkontraddixxux lill-ġenituri fit-trobbija tat-tfal. Jekk il-ġenituri ma jridux jagħtu ċikkulata lit-tfal, mhux minn taħt mill-moħħbi ta' tieħ ċikkulata, għax tkun qed twaqqa l-awtorità tal-ġenituri tiegħek. U tħassluhomx lit-tfal, tfisduhomx iżejjed. Inti lil uliedek meta kienu żgħar ma ridx li tfissidhom iżejjed għax taf li tħassarhom. Mela tagħmilx l-istess mat-tfal ta' uliedek. Fuq kollox intom li intom nanniet, xandru lil Kristu lin-nepotijiet tagħkom u tolbu għalihom. Stampa kommoventi fit-Testament il-Qadim meta Ġakob issa raġel xieħ ġie ibnu Ġużepp dawn iż-żewġ titfal u qallu dawn min huma, qallu dawk uliedi. U Ġakob qallu ressahom jitolbok lejja u jien imberikhom. Nanniet birku lin-nepotijiet tagħkom billi l-ewwel nett titolbu għalihom u wkoll billi xandrulhom il-Kristu. Niftakar f'Timotju li naqraw fuq fit-Testament il-Ġdid min ġabu bniedem tal-fidi li kien, ommu, Ewnika u min iktar, u Lois in-nanna tiegħu li sa minn xkunitek ilek taf l-Iskrittura mqazza li tista' tagħmlek għarref għas-salvazzjoni min kien li għallimielu ommu u n-nanna tiegħu. Issa jgħidilna s-salmista issa wkoll meta jien xjaħt u xari abjad u Alla, la titlaqnix sakemm jien nuri s-saħħa tiegħek lil dan il-nisel. Xjaħt qed nikber dak li tlaq minn din-dinja, ma qabel nitlaq għatini l-opportunità li nuri s-saħħa tiegħek lil din il-ġenerazzjoni li tiela. U aħna li aħna nsara rajnija l-qawwa tal-Alla. Fil-mewt u fil-qawmin glorjuż ta' Ġesu Kristu u t-tfal tagħna u n-nepotijiet tagħna jeħtieġ jisemgħu din l-istorja tal-Evanġelju minn għandna għax hija l-istorja li tista' issalvahom ħajjithom. Nanniet, dawk fostna li huma single għax għadhom ma żewġux, single għax ma żewġux u mhumiex beħsiebhom jiżżewġu, single ukoll għaliex forsi
mietet jew miet il-sieħeb jew sieħba tagħhom fi żwieġ. Allura huma romol. Is-sejħa tal-Alla għalik bħalissa hi li tkun single, u dan huwa l-punt li nixtieq ngħidilkom. Is-sejħa ta' Alla għalik bħalissa hi li int tkun single. Naf, meta tkun single nitkellem mill-esperjenza hemm it-tiġrib tagħha, speċjalment is-solitudni. Tħossok waħdek. Imma fl-istess ħin tingħalaqx waħdek. Għax hemm membri oħra fil-familja li tista' jkollok relazzjoni magħhom. Hemm membri fil-Knisja li jistgħu jkunu wkoll ta' għajnuna għalik biex issib komunjoni magħhom. Imma meta int single, u dan li tenfasizza l-Bibja fil-Littra l-Korintin, illi int għandek opportunità li sservi lil mulej aktar minn dawk li huma miżżewġin. Għax meta tkun miżżewweġ, tant għandek taħbit u tittieħu ħsieb l-ikel li jridu jieħdu magħhom it-tfal l-uniformi u titgħamel kif tara kif. Tant għandek impenji f'moħħok li ftit tal-ħin jibqalek biex inti tista' tiddedika tal-parqari tal-Iskrittura u għal impenji spiritwali oħra. Vera jew le miżżewġin? Jekk inti single għandek aktar ħin f'idejk, użaħ tajjeb, titlifx din l-opportunità, il-mulej poġġi kemm biex inti taqdih bħala persuna single. Mbagħad jekk wħud minnkom taslu biex tiżżewġu mbagħad l-affarijiet jinbidlu. L-aħħar ħaġa li nixtieq nagħmel li nindirizza ftit oqsma bħal huma l-finanzi, s-sesswalità, il-maħfra, l-komunikazzjoni fil-familja, hekk ftit fuq biex ngħid dak il-punt li naħseb li huwa l-aktar importanti f'dan l-oqsma kollha. Però nibda billi ngħid dan. Illi ħafna minna għandna fil-familji tagħna membri illi ma mhumiex ninsara, li huma ma jemmnux tajjeb jew li għandhom reliġjon differenti. Kulħadd ejja ngħidwa kif ili għandna fil-familja jekk mhux immedjata aktar il-bogħod eżistana illi mhumiex Kristjani. Ovvjament, il-problema hija ħafna ikbar jekk għandek ir-raġel tiegħek ma jemminx jew jekk għandek il-mara tiegħek ma temminx. Is-sejħa tal-Alla għalik f'din iċ-ċirkostanza hi li inti sservih u inti tkun xhieda tiegħu lil dik il-persuna li ma temminx fil-familja tiegħek. Alla, our God reigns, kantajna, jaf x'inhu jagħmel. Alla ma tilifx il-kontroll. Jekk poġġib f'sitwazzjoni fejn xi ħadd mill-membri tal-familja tiegħek jew xi ħadd ħażiż tiegħek ma jemminx, poġġik hemm biskop. Is-sovranità tiegħu, fl-erf tiegħu, Alla għażel lilek biex isservih u biex tkun xhieda tiegħu li dik il-persuna. Bibja tgħid illi ir-raġel li jemmen il-preżenza tiegħu tqaddes lill-mara tiegħu li ma temminx. U bil-kontra wkoll jekk il-mara temmen u r-raġel ma jemminx, hi l-preżenza tagħha qed tqaddes lil dik ir-raġel tagħha. F'liema sens tqadsu? Fis-sens li Alla issepara u taħ l-opportunità tad-deb illi jara l-Evanġelju impinġi kuljum qudiemu. U x-xogħol tiegħek aktar milli tippriedka l-Evanġelju u li tesebixxi l-Evanġelju kuljum. U l-Knisja forsi tista' tmur u tagħti l-impressjoni li inti xi ħadd aktar qaddis meta aktar milli fil-fatt int. Dik li l-kelma teknika hija ipokrizija, nafu nuru wiċċ ieħor quddiem sħabna fil-Knisja imma fid-dar 24 siegħa kuljum kif tista' ma tikxifx int minn int. Allura kun ġenwin id-dar, ħalli hu bis-serjetà l-fidi tiegħek, kun qaddis, uri l-imħabba ħniena ħlewwa, kun kapaċi wkoll tammetti l-iżbal tiegħek. U titlob maħfra, għejx ta' Kristjan fil-membri tal-familja tiegħek biex meta jaraw l-imġiba tajba tagħkom Alla fil-ħniena tiegħu isejħilhom għas-salvazzjoni. Rigward il-finanzi, problema kbira fil-familji vera.
nagħmluha ċara, aħna jeħtieġ li naħdmu, il-bżulija xi ħaġa tajba. Infatti il-Bibja tgħidilna li min ma jaħdimx laqqas ħaqqu jiekol, irridu ġifieri naħdmu, imma mbagħad irridu noqogħdu attenti mir-reba. U r-reba tieħu forma, r-reba jgħaddub li qatt ma nemmettuha, tagħtiha profonda fil-qalb, ix-xewqa għal aktar li nara li għandi bżonn iktar għandi laqqas biss nammettuha, imma hemmhekk qiegħda u għadnub ikraħ daqs l-idolatrija tgħidilna l-Iskrittura. Kif tieħu forma r-reba? X'forom tieħu? Waħda minnhom il-xewqa għal aktar oġġetti. Tarawhom intom ir-riklami li jekk tista' tinħaseb dik is-sapuna jew m'għandekx dik il-karozza min tista' tgħix ħajja kuntent u rridu iktar u nixtru iktar. Bħalli kieku l-ħajja tikkonsisti f'kemm għandna imbarazz id-dar. Araw tajjeb u ħarsu ruħkom għalilna Ġesu mir-reba għax il-ħajja tal-bniedem mhix qiegħda fil-kotra ta' ġid li għandu jekk xejn. Il-ħajja tal-bniedem qiegħda mhux f'kemm għandi imma f'kemm kapaċi nagħti. Għalhekk ngħidlek għejx skont il-mezzi tiegħek jgħid x'jgħid ir-riklam li tista' tixtri dak l-oġġett u mbagħad tħallsu bin-nifs, nista' nagħtik garanzija li n-nifs tiegħek jinqatalek biex tħallsu eventwalment. Kemm ħaddum tabbi biżijiet? Aħjar ftit bil-biża tal-mulej milli teżor kbir bit-taħbit miegħu. Ejja nitalmu ngħixu skont jekk għandek daqshekk tixtrix daqshekk, anzi jixtieq inqas. U hemm ħafna affarijiet li fil-fatt m'għandniex bżonnhom u li nixtruhom istamzati, m'għandniex bżonn dan l-imbarazz kollu li nixtru. Għejx skont il-mezzi tiegħek. Ir-reba taf tieħu wkoll forma ta' irrid iktar flus. Allura naħdem iktar u iktar biex inġib iktar u iktar flus. Ħafna drabi iktar milli għandek fil-verità bżonn. L-imħabba tal-flus tajt il-Bibja il-erq ta' kull kwalità ta' ħażen. Xi wħud li taw ruħhom għalija tbedu mill-fidi u nfirdu lilhom infushom b'ħafna għali. U din toħloq żbilanċ kbir bejn il-ħajja tax-xogħol u l-ħajja tal-familja u l-ħajja personali u l-ħajja fil-Knisja. Uħud minna għandna x-xogħol tagħna, it-tentazzjoni tagħna illi naħdmu iktar milli għandna bżonn u naqtaw ċank kbira tal-ġurnata u ma nħallux biżżejjed ħin u enerġija biex inqattawhom f'relazzjoni bis-sens mal-bqija tal-familja tagħna biex ikollna l-ħin biex nitolbu, biex ikollna l-ħin biex immorru l-Knisja. Ironikament din nagħmluha aħna l-irġiel għax inħobbu lill-uliedna, le? Għax irridu nixtru, irridu nipprovdulhom u nħossu dik ir-responsabilità fuqna, imma we can overdo it. Kont qed nitkellem ma' kollega tiegħi xi żmien ilu u għalli jiena it-tfal tiegħi llum kibru imma fil-memorja tiegħi m'għandix idea ta' kif kienu tfal meta kienu żgħar. Ma rajthomx jiżviluppaw, ma rajthomx jikbru, ma rajthomx imorru l-ewwel darba l-iskola, ma rajthomx jiggradwa. Għax kont nitlaq fis-7 ta' filgħodu meta jkunu reddin u niġi lura x'inhu jkunu diġà raqdu. U l-mistoqsija tiġi waħedha u issa l-flus kollha li għamil se tagħmel bihom. Ħafna mill-affarijiet sbieħ tal-ħajja dik tiegħi ma jinxtrawx bil-flus, imma r-relazzjoni ta' bejnietna hija aqwa. Punt ieħor, is-sesswalità. Bibja tgħid ħajkun imweġġaħ iż-żwieġ f'kollox u s-sodda ta' żwieġ ħatkun bla teba' iżda Alla jagħmel ħaq miż-żinja u mill-adulteri. Iż-żwieġ huwa onorabbli f'għajnejn Alla wara kollox hu ħalqu u l-idea medjevali illi l-istat ta' ċalibat huwa xi stat aktar qaddiż miż-żwieġ hija kidba. Infatti Alla biex jagħtina stampa tar-relazzjoni ta' mħabba li Kristu għandu mal-Knisja tiegħu x'jażel ir-relazzjoni tar-raġel mal-mara fiż-żwieġ. U s-sodda ta' żwieġ ħadd tkun bla teba', is-sess huwa rigal t'Alla, huwa sabiħ, huwa qaddiż, huwa nadif, huwa l-bniedem li jħammġu. Is-sess huwa
is-sinjal u ċ-ċelebrazzjoni tal-għaqda ta' żwieġ. Għalhekk ir-raġel ħalli missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għal xiex qiegħed jgħid hemmhekk għaż-żwieġ innifsu jew għas-sess. Għat-tnejn. Għax iż-żwieġ hu l-għaqda tar-raġel mal-mara. U l-għaqda żwieġ huwa ċ-ċelebrazzjoni u l-manifestazzjoni ta' dik l-għaqda. U lilkom li intom żgħażagħ, l-iskola jgħallmukom l-edukazzjoni sesswali u jgħidulkom fuq l-anatomija u fuq il-kontraċezzjoni u kif tippreventja il-mard trasmess sesswalment. Dik mhix edukazzjoni sesswali. L-edukazzjoni sesswali li tifhem x'inhu s-sinifikat it-tifsira ta' żwieġ. Huwa sinjal tal-għaqda fi żwieġ bejn ir-raġel u l-mara. U għalhekk is-sess qabel iż-żwieġ huwa essenzjalment kitba li inti qed tgħid li tfajla lill-ġufni tiegħek jiena maqut miegħek tul ħajti kollha meta fil-fatt m'intix. Is-sess qabel iż-żwieġ u kitba. Is-sess għal namrati li jimbagħad jaslu biex jiżżewġu hija qotja li tagħkom Alla iftħuh dan ir-rigal dakinhar tat-tieġ u jkun imbierek għalikom. U għalina l-miżżewġin, il-Bibja tgħidilna la tiċċaħdux minn xulxin, ħlief biftehim għal ftit ħin biex ix-xita ma jittantanix, la tiċċaħdux minn xulxin. Araw il-makkarija tal-għadu tagħna li qabel iż-żwieġ lin-namrati jara kif jagħmlu jġibhom f'intimità flimkien, imbagħad kif tiżżewweġ jara kif jagħmel biex isomm il-bogħod minn xulxin lil-miżżewġin. L-raġel jgħidu il-missier qed jgħid lill-ibnu u qed jagħtih parir qallu ifraħ bil-mara ta' żożitek, ħadd tkun għalik bħal ċerva maħbuba u għażiela ħelwa, ħalli sidira jaxqek kull ħin u ħadd tissaħħar dejjem b'imħabbitha. U għala tintilef ibni wara mara adultera u tanna ħdan ta' mara oħra, dik hija l-mara tiegħek li inti għażilt ħobba, iva kun intimu magħha, hija xi ħaġa sabiħa, hija rigal tal-Alla għalik. U għaliex għandek tmur u tanna mara ta' ħadd ieħor, għaliex għandek tagħmel hekk? L-infedeltà ġib tant bagħtija fil-familji. U ejja niftakru aħna li aħna rġiel li l-infedeltà u l-adulterju jibda fil-qalb u fl-għajnejn. Tiftakru x'qalilna Ġesu kull min ħares lejn mara biex jiżni magħha jkun ġaf qalbu għamel adulterju, nieħdu ssieb, ejja niġħdu b'kull qawwa il-pornografija u fuq relazzjonijiet tagħna ma' nisa fuq ix-xogħol li ltaqgħu magħhom ejja dejjem inkunu puri. L-istess ngħid lin-nisa attent l-atteġġjament tiegħek li lbiss li tilbes, tħares lejn wiċċ ta' raġel ieħor, avolja forsi jidher aktar ħelu jew jisemgħu aktar jifhmek. Ġibx lilek u l-familja tiegħek f'iskoss inkwiet. Il-mulej jaf hemm il-bniedem u jqis il-mixi tiegħu kollu. Ejja noqogħdu attenti għaliex din hija tassew tentazzjoni kbira. Ħansemmi xi ħaġa tal-aħħar fuq dan is-suġġett. Problemi sesswali li kif għadt l-ewwel li ħafna drabi il-miżżewġin jitbedu minn xulxin m'għandux ikun u ġib tiġrib kbir fil-ħajja ta' dak li jkun għax aħna għandna bżonn ta' din l-intimità aħna li aħna miżżewġin. Ħaġa waħda ngħid, jaf li jkun hemm problemi mediċi jekk huwa l-każ fittex għajnuna medika. Imma sikwit problemi sesswali mhuma sesswali xejn imma problema ta' relazzjoni tiegħek mal-mara. Isma', jekk inti matul il-ġurnata inti mifrut minnha, inti bieret għalija, inti ma tismaħiex, inti ma tagħtix widna, inti ma tkellimiex, ma turix qalbek, ma turix kemm tħobba, ma tirrispettaħiex, allura tippretendi mbagħad intimità fis-sodda. Il-problema hija waħda tal-24 sija mhux ta' dak il-ħin. U jekk tissolvi waħda tagħmel oħra wkoll. Żewġ affarijiet tal-aħħar. Maħfra huma differenti l-familji tagħna evanġeliċi mill-familji li mhumiex Kristjani. Aħna wkoll nisbaljaw le, aħna wkoll niddiżappuntaw li xulxin, aħna wkoll noffendu li xulxin, aħna wkoll nirrabjaw ikollna resentment għal xulxin. U hemm firdiet iva fil-familji tagħna. Però aħna experts f'xi ħaġa aħna l-insara, taf fiex aħna experts. Fil-maħfra, ġana maħfurin. Għalhekk il-Bibja tgħidilna s-sapporti li xulxin u waħfru xulxin jekk wieħed għandu xi jgħid għand ħadd ieħor. Bħalma ħaffrilkom ukoll il-mulej, hekk ukoll għamlu intom lil xulxin.
Iva, rridu nammettu li nisbalja, u hemm xejn ħażin li tammetti li tisbalja, jiena nammetti mal-mara tiegħi min jaf kemm il-darba, u anke ma' tfal, xkultant il-mod kif inġibrihom ma' tfal ikunu evidentament li qed nagħmel żbaljena. U rrid ikollok kuraġġ bħala ġenitur li t-tifel tgħidlu skużani ibni, żbaljajt, aħfirli. Però kif nista' nagħmlu li hu jrid jaħfer ħadd ieħor meta jiena ma nimmodellax x'għandi nagħmel. Ma m'għandix apposta, ma nafx nagħmel ħażin biex imbagħad ngħidlu skużani, imma meta nagħmel żball miegħu nkun iva, ngħidlu skużani aħfirli. Nirrabjaw iva minn ma jirrabjax minna. U nirsu kallijiet ta' xulxin u nirrabjaw iva. Imma l-Bibja tgħidilna iva, irrabjaw, imma tħallux ix-xemx, tgħid fuq għadabkom. Marrux torqdu u għadkom ikklaxjati ma' xulxin. Irranġa l-problemi li kollok biex għadha nibdew paġna ġdida. Mhux torqod bir-rabja ġo qalbek. L-aħħar il-komunikazzjoni. Il-komunjoni hi mibnija fuq il-komunikazzjoni, le? Hija bażika ħafna. Jekk jiena rrid insir naf lil xi ħadd, irrid nagħmilha miegħu u nitkellem miegħu. Biex naqsam il-ħsibijiet, l-emozzjonijiet, dak huwa l-mod kif aħna fil-familja nistgħu nkunu uniti billi nitkellmu. U nistgħu nikkomunikaw mod verbali bil-kliem, imma wkoll b'modi li mhumiex verbali, bil-ġesti, b'tannieqa, bewsa, brigalġ kejken, bit-bisima. Dawn ukoll huwa modi kif aħna nistgħu nikkomunikaw ma' xulxin. Imma b'mod verbali, l-ewwel il-Bibja tgħidilna kull wieħed ħajitkellem is-sewwa mal-ġar tiegħu. Tkellem is-sewwa, din tfad ħafna għall-irġiel li ħafna minna għandna ħabta li nagħlqu fina nfusna jew fil quddiem xi computer jew fix-xogħol tagħna jew f'xi hobby tagħna u nabbandunaw lil-mara. Nisa għandhom bżonn li jisemgħu ir-raġel tagħhom jitkellem magħhom u huma għandhom bżonn jgħidulu x'inhu ma jħossu u x'inhuma x-xewqat tagħhom. Raġel, kif tista' tħobb il-martek jekk inti m'għandekx idea din x'tixtieq u x'huma l-biżgħat tagħha, x'huma x-xewqat tagħha. Irġiel li jridu niftħu ħalqna u nitkellmu. Niftħu ħalqna u niftħu widnejna wkoll. Bibja tgħidilna ħuti maħbubin, ħajkun kull bniedem ħafif biex jisma'. Li nisemgħu bis-sabar il xulxin, ġieli rajtu xi ħadd jargumenta ma' xulxin u jkun ovvju li mhumiex jisemgħu lil xulxin. Kulħadd isibu issa jgħidu rridu niftħu widnejna u l-mulej tagħna żewġ widnejn u ħalq wieħed biex nisemgħu d-doppju ta' li nitkellmu. Iva rridu nisemgħu b'attenzjoni lil xulxin u bil-paċenzja. U l-mod ukoll kif nitkellmu, t-tonalità tal-vuċi tagħna. It-tfal iż-żgħar meta jkunu babies, pereżempju jkun ħadd tingiża. U biex nikkalmah lit-tifel it-tarbija sempliċement inkellmu bil-ħlewwa. Isa sabiħ ħanatik tingiża, isa. U jikkalma, għax it-tonalità tikkalma. Tottal babies, tottal xjuħ ukoll, tottal jiena li ħaqdin x'imkien fin-nofs. Tweġiba ħelwa tikkalma is-saħna. Iżda kelma jibsa tqajjem il-għada. Anke l-mod kif nitkellmu. Nista' li mara ngħidilha nawni tazz-ilma. Jew nista' ngħidilha sweetheart, tista' jekk jogħġbok, iġib li ftit ilma, grazzi ta'. X'differenza hux, sempliċement l-istess kliem imma t-tonalità hija differenti. U nitkellmu isemgħu di biex insolvu l-problemi mhux biex nattakkaw u nkissru lil xulxin. Ħa ma toħroġ ebda kelma ħażina minn fomkom, imma dik li tajba u li tiswa l-ġid biex tagħti grazzja lil dawk li jisimgħuha. Fi kliem ieħor, jekk għandna problema bejnietna, ma nispiċċawx nattakkaw lil xulxin, imma li flimkien nattakkaw il-problema li għandna u nirbħuha ma' xulxin. Ejja nitgħallmu, nitkellmu, nissemgħu, nitkellmu b'imħabba b'tonalità tajba u nitkellmu biex insolvi il-problema. U rrid insemmi hawnhekk illi fil-ġenerazzjoni tagħna għandna xkiel kbir għall komunikazzjoni bejnietna, taf xejdula? Ironikament, social media, le, social suppost. Għad mortu f-restorant u taraw familja fuq mejda, għadin jistennew l-ikel, u kullħat għandu l-gadget tijaw, u kullħat sejjer tek ma xum. U tajt, ma fejn il-komunjoni soċjali bejnietom? Isma,
Ġili għamilt intek meta mort jikol fil-restorant ukoll, Mhux vera x'anke jien għamilta ta'. Ħansaqsik. U din bis-serjetà kollha. Tqatta' ħin wiċċ imwiċċ mal-eżis tiegħek. Dak kemm tqatta' ħin tħares lill-iskrin. Ħasibha ftit. Tqatta' ħin mal-eżis tiegħek. Tħares wiċċ imwiċċ u titkellem magħhom. Dak kemm tqatta' ħin fuq l-iskrin. Jien nixtieq li nibdew nusaw il-Facebook ħafna iktar milli qegħdin nusaw. Imma l-face ikun il-face tal-mara raġel tiegħek u tfal tiegħek u l-book ikun il-Bibja mhux dak il-gadget li għandek fuq il-mobile. Jiena waħda mill-affarijiet sbieħ li ngawdi f'ħajti hi meta naqbad wieħed mit-tfal tiegħi u noħroġ waħdi jiena u jew jiena u Betty biss. U tistaġeb kemm jiftħu qalbhom miegħek. Ikunu persuni differenti u kemm nagħlimhom u kemm nitgħallem minnhom in the meantime. U xi ħaġa oħra li għandna bżonn jien u l-mara aktar ħin għalina waħedna u nirringrazzja lil dawk li joħdulna tfal kultant biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu date kultant. Ikollna naqra ċansa għall-inqas inħarsu lejn xulxin. Dan bżonn li nsibuh dan il-ħin li nagħmlu dates mal-ispawsis tagħna fl-żwieġ. L-aħħu, il-vokazzjoni tagħna fil-familja hija vokazzjoni għolja. Il-missjoni hija diffiċli. U l-oppożizzjoni mid-dinja mix-xitan hija ħarxa ħafna. U aħna stess dgħajfa u nammettuh. Waħedna ma nista' naslu. Għandna bżonn għajnuna. L-aħħu għandna bżonn nitolbu. Tiftakru darba l-oħra tkellemna Mulej għallimna nitolbu din il-konferenza. Ġew illum ngħidulu Mulej għallimna nitolbu għall-familja tagħna. Għallimna nitolbu waħedna, għallimna npoġġu ħina rkubtejna nitolbu għalihom kuljum. Għallimna wkoll nitolbu bħala familja miġburin flimkien. Għax aħna msejħin din il-vokazzjoni li nservu lill-Alla fil-familji tagħna. Ħalli mela nonoraw lill-Alla billi bi-spirtu għaddej ngħidu, naqdu, inħobbu lill-eżis tagħna għall-glorja u s-seba tal-Alla Missier. Amen.